Laqda Karmelitana banda Queen Victoria ta' Żurrieq qed iżżanżan armar ġdid fi Vjal Blue Grotto biex tiċċelebra l-festa tal-Madonna tal-Karmnu. Sibna lil membri u l-volontiera dejjem bl-aħħar irdokki fuq is-set ta' 11 il-paviljon ġdid. Emanuel Kassar, membru fis-sezzjoni ta' Żgħażagħ, għall TVM News li din it-triq ewlenija fiż-Żurrieq ilha mill-1996 tintrama l-festa tal-Madonna tal-Karmnu b'setta 22 fistum tal-liedna bil-bozzozz magħha. Sentejn ilu iddeċidew li jbidlu l-armar għal wieħed aktar modern u bdew jaħdmu fuq set ta' 11 il-paviljun tad-dawl fuq disenta membru ieħor tas-sezzjoni Żgħażagħ Karmel Kassar. Hija struttura tal-ħadid. Fil-fatt il-proċess kien jinvolvi nixtru l-ħadid, jitgħawweġ dan il-ħadid għax irrid jitgħawweġ skont biex jakkomoda d-disinn. Kif ukoll weldjajnieh, għaqadnieh, nxtraw il-bozzozz, ħdimna fuq holders apposta, twaħħal id-disinn huwa resistenti għall-elementi wkoll. Kif twaħħal id-disinn tgħaddew il-wires, intażlu 11 l-arma differenti u ma 11 l-arma mill-litanija tal-Madonna. Is-sezzjoni taż-Żgħażagħ tagħmel parti mill-laqda Karmelitana banda Queen Victoria ta' Żurrieq li fi kliem il-President Antni Burċ għandha l-għan ewlieni li torganizza l-festa esterna tal-Madonna tal-Karmnu fiż-Żurrieq. Membri qegħdin xi 1500 membri. Mbagħad hemm il-partitarji dawk li jħobbu l-festa allura jqisuhom bħala parti minna u jiġu jgawdu l-festa magħna. Pjuttost jgawdu l-festa huma waħda naħdmu għax fil-ġimgħa tal-festa nkunu impenjati iżjed bis-soltu. Kemm dawk li huma bandisti, kemm dawk tal-armar, kemm tekniċi tan-nar u helpers oħrajn. Din is-sena ċelebrazzjoni esterni tal-festa tal-Madonna tal-Karmnu fiż-Żurrieq se jsiru bejn l-14 u l-21 ta' Lulju.